Aktar mistednin fil-programm Kalamita u jingħaqad magħna issa Kejn Said mill-Aġenzija tal-Lob Responsabbli. Nsellimlek Kejn. Nsellimlek Mariza u nixtieq nibda billi nirringrazzja lilek u lit-tim kollu ta' Kalamita tal-li qegħdin terġgħu telqawna l-skeda oħra u xejn. Mela, grazzi lilek Kejn u l-mistoqsija tiġi awtomatika għaliex inħolqu din l-Aġenzija biex anke wieħed jitgħallem jilgħab lob responsabbli. Meta ngħidu lob responsabbli? Għaliex naħseb min ikun labi għalih xorta qed jilgħab responsabilità għax kieku naħseb jirrealizzaw jieqaf imma x'inhi lob responsabbli? Meta persuna jitkellem dwar lob responsabbli hija f'termini sempliċi meta il-persuna tkun qed tilab f'attività rikreazzjonali u ta' divertiment u tkun qed timxi mal-linja mal-famuża linja tal-kontroll fejn dik l-attività ma tkunx qed tingħata aktar importanza minn affarijiet essenzjali fil-ħajja bħal huma l-familja, il-ħbieb, il-ħajja soċjali, il-ħajja tax-xogħol. Sakemm dik l-attività ma tkunx qed timponi fuq il-persuna li tieħu l-prijorità numru wieħed, hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Persuna jmur jilgħab għandu limitu finanzjarju u limitu ta' ħin li jimxi magħhom. Imbagħad hemmhekk il-persuna tkun qed tieħu gost u nerġa' nirrepeti il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli mhijiex kontra dik l-attività. Il-Fondazzjoni tixtieq taraf lil nies hemm barra meta bil-mod il-mod jibda jinqabes dak il-limitu finanzjarju u dak il-limitu ta' ħin. Fil-fatt kont se nistaqsik, hemm xi test li wieħed jista' jagħmel lilu nnifsu, pereżempju xi questionnaire, u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat ikun jekk inti qiegħed fil-linja ta' responsabbli jew le biex anke inti tkun taf fiex inti. Iva, ara, biex persuna jasal għall-imġieba tal-lob eċċessiv jgħaddi minn diversi stadji, minn diversi ħsibijiet u minn diversi sitwazzjonijiet li jwasslu għal dik l-imġieba. Bl-Ingliż aħna nsejħula antecedent. Antecedent which leads to behavior which leads to action. Mela, kif nistgħu nikkontrollaw l-antecedent, il-ħsibijiet u s-sitwazzjonijiet li qegħdin iwassluna għall-imġieba tal-lob eċċessiv? Inħobb insemmi eżerċizzju ħafif jiena fejn persuna tagħmel time management u money management. Taqbad karta u bajro tara fejn rigwardja l-vizzju tal-lob qed nitkellmu l-lob tal-azzard fejn inti qed tirriskja flusek bit-tama li terbaħ dak li tlift. Mela, hemmhekk tara daqsxejn il-paga tiegħek fix-xahar, il-budget tiegħek li lest li tirriserva għad-delizzju tiegħek tal-lob. Il-budget tiegħi mhux bħal budget tiegħek Mariza, jekk jiena niflaħ li nilgħab 50 euro għal satejn fil-weekend kull ġimgħa u nimxi ma' dak il-limitu jiena nkun qed nieħu pjaċir ma ntellef il-ħadd. Naħseb Kejn skuża waqftek, dak il-limitu wkoll japplika għall-familjari tiegħek. Ċek inti waħdek u għandek paga ta' xi ħadd miżżewweġ, hemmhekk għandek id-differenza fl-ispejjeż u xi. F'moħħok trid iżżomm jekk intix persuna single, jekk intix f'relazzjoni, jekk intix ġenitur, u timxi ma' dik il-linja tal-kontroll fejn qed nitkellmu bħala budget, imma anke ta' ħin. Jekk persuna jekk jiena nista' nirriserva 5 sigħat fil-ġimgħa lob tal-azzard, importanti li nimxi ma' dik il-linja tal-kontroll. U dawk il-5 sigħat ma jiġux 6 sigħat, ma jiġux 7 sigħat u l-ħin għall-lob ma jibdix jimponi fuq il-ħin tax-xogħol tiegħi. Illum nisimgħu b'ħafna każijiet fejn persuni jilagħbu fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Jilagħbu kif imorru d-dar. Jonfqu l-paga kollha minflok jixtru l-affarijiet essenzjali għal tfal tagħhom. Hemmhekk fejn tibda tinfetaħ it-tieqa dejjem nirrepeti it-tieqa għall vizzju. Fejn il-persuna l-unika pjaċir li hija tieħu ikun minn din l-attività tal-lob tal-azzard. Persuna għandha żżomm kontroll, persuna għandha tkun taf x'inhi tagħmel waqt li tkun qed tilab. Jiena dejjem insemmi li meta persuna tmur tilab
ma tkunx taħt l-effett tal-alkohol u speċjalment ma tkunx taħt l-effett ta' droga biex hi iżżomm aktar kontroll fuqha innifisha. Kif qed tajb inti m'hemmx età li wieħed ikun ukoll ivvizzjat bil-logħob, illum it-tfal tal-lum qabel konna nilagħbu b'xi Pac-Man aħna jew b'xi video game konna nixtruha u ddaħħalha f'kaxxa u tilab ġifieri kienet vera bażika, però llum jiena naħseb li l-logħob qed idaħħal ukoll il-kunċett tal-points. Iktar kemm għandi points, elu kbar ta' points, allura irbaħt ngħidulek fit-tizzjament għax inti ma tkun irbaħt xejn fil-verità. Imma dan il-kunċett li tilbaħ u tella l-punti jista' jkun li tfal qed indaħluhom f'sistema li inti you have to be a winner, ġifieri fis-sens illi jista' jinstigħhom biex jikbru u forsi dak it-tip tal-logħob imbagħad jitrasferixxu ħall-logħob bi flus għax imbagħad la darba jikbru jkollhom l-istat tagħhom, ikollhom credit card tagħhom, allura mbagħad jekk jidħlu f'dan il-vizzju għax huwa vizzju wkoll jekk inti ma tikkontrollhomx it-tfal li tihom tant ħin fuq il-laptop, tant ħin fuq it-tablet kuljum u mhux iktar pereżempju. Ekku, semmejt punt importanti ħafna Marisa, il-kontroll ta' ħin. Fejn jidħlu tfal tagħna speċjalment irrid nagħmilha ċara, huwa tajjeb li jilagħbu, iserħu l-menti u l-logħob għandu il-pożittività tiegħu wkoll. Inti qed tħaddem l-intellect, fine motor skills, eċċetera, eċċetera. Hawnhekk niftaħ daqsxejn għajnejn il-ġenituri biex iżommu il-kontroll ta' ħin fuq it-tfal tagħhom. Mhux li t-tfal ma jilagħbux, imma li t-tfal jimxu mal-kontroll ta' ħin. U l-logħob bħal kbar tal-istess ħaġa, l-logħob ma jibdix jimponi fuq it-tfal tagħna fuq l-istudju, fuq il-xogħol tal-iskola, fuq il-ħajja soċjali tagħhom u fuq affarijiet oħra u xekk. L-importanti li inżommu mal-kontroll kemm ta' ħin u fejn jidħlu over 18 plus speċjalment ta' flus. Ekku, u noqdu attenti anke li l-logħob li jilagħbu jkun logħob ta' tfal. Iva, għaliex qed ikun hemm ħafna logħob u niftaħ għajnejn il-ġenituri hawnhekk. Dieħel ħafna logħob li mhux tajjeb għat-tfal. Li fih ħafna kaxeni sesswali fih, jiġifieri noqogħdu attenti mhux billi jkun qegħdin ilagħbu l-tfal għax iridu noqogħdu b'seba' għajnejn illum anke x'isibu online għaliex huma free ħafna minnhom downloadu b'xejn u għalhekk inti tinstalla dik il-logħba mbagħad alla jaffejn illum meta tixtri logħba għat-tfal tiegħek fuq wara ikun hemm l-età, l-importanti li l-pegi jgħidula, importanti li nimxu ma' dik l-età. U t-tfal tagħna jilagħbu l-logħob adattat għall-età tagħhom. Jitalmu anke ċertu affarijiet mhux meta jiddeċidu huma, ma meta jkun il-mument propizju għalihom. Għalhekk noqogħdu attenti għaliex kif qedtilkom dawn huma logħob forma ta' cartoons, ħaniftehmu eżatt x'inhuma, illi anke jitilgħulek pop-ups fuq il-screen tiegħek biex inti tniżel il-logħba, noqogħdu attenti għaliex it-tfal qed ikunu esposti għal ħafna affarijiet li mhux suppost ikunu esposti għalihom. Kejn, x'parir tagħti lil min hu vizzjat fis-sens mela l-ewwel ma rridu nagħmlu lil persuna tindividwa li għandha problema. Iva. Min hemm il-punt ta' Iva, dak l-aktar punt importanti li persuna taċċetta li għandha problema u li persuna taċċetta li għandha bżonn l-għajnuna. L-għajnuna qiegħda hemmhekk, sempliċi telefonata mhu ħadd tagħmel den il-ħadd. ċemplu s-servizzi ta' għajnuna tagħna tal-fondazzjoni 1777 għandna staff imħarreġ sena sħiħa, ċemplu ħalli nisimgħu l-istejjer tagħkom u mill-ftit tagħna nippruvaw ngħinukom kif nistgħu. Barra mill-servizz tal-1777 għandna wkoll is-servizz tal-chatting anonimu fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt fejn persuna tista' tidħol f'din il-faċilità u flok is-sema leħena via telefon tiċċettja permezz tal-kompjuter tagħha. Żewġ servizzi li huma anonimi u l-konfidenzjalità tinżamm b'mod assolut. Tajb, 1777 dak huwa n-numru tal-fondazzjoni għall-logħob responsabbli jekk tafu li għandkom l-għajnuna intom, jew xi ħadd mill-familjari tagħkom, jew saħansitra ħbieb tagħkom tindunaw. Sempliċi kif ħadd induna, jiġi jgħidlek pereżempju wara tislifnix 100 euros għax dax-xahar ma nistax inħallas il-kontijiet għax m'għandix flus meta taf li dan jaħdem bħalek, hemmhekk u taf li forsi jiffrekwenta ċertu postijiet fejn inti tilab. Hemmhekk dik hija bozza li għandha tixellek li dik il-persuna għandha problema.
qabżet il-limitu ta' kemm suppost kellha tilab. Għalhekk importanti wieħed 777 dak huwa n-numru fejn wieħed jista' iċempel għall-għajnuna anka tistgħu tibqgħu anonimi. Grazzi ħafna Kejn. Grazzi lilek. Nispera li forsi din ir-rokna waqt il-programm tagħna qiegħda servi biex anka dak li jkun jiftaħ għajnejh. Għaliex il-lob jista' jwasslek għal problemi ħafna ikbar. Hawn relazzjonijiet li tkissru bil-lob, familji li tkissru bil-lob għalhekk importanti li tieħdu azzjoni immedjata. Grazzi Kejn. Grazzi. Grazzi l-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli. Immorru għal dak li jmiss fil-programm Kalamita.